il-presepju u tradizzjoni mill-isbaħ li għaddiet minn ġenerazzjoni għall-oħra. Il-tradizzjoni tal-presepju hija pjuttost qawwija fil-kultura Maltija. Id-dilettanti tal-presepju huma ħafna u kull presepju għandu l-karatteristiċi personali tiegħu. Iktar ma jgħaddi żmien dejjem ikomplu jiżviluppaw l-idejat. Fost il-presepju li nsibu għal-wiri f'Malta, insibu l-presepju ta' Ġamsija fil-Gargur li ilu jkun għal-wiri għal dawn l-aħħar 6 snin. Fil-kummenti tiegħu ma' dan l-istazzjon, wieħed mill-presepisti ta' dan il-presepju Daniel Bezzina spjega kif ta' kull sena jżid xi ħaġa f'dan il-presepju mekkaniku, flimkien mal-presepist Dennis Spiteri. Din is-sena għamlu effetti ġodda fosthom movimenti ta' pasturi u xita. Dan il-presepju s-sena l-oħra rebaħ bħala l-aqwa presepju fost il-presepji mekkaniċi. Din is-sena partikolari fih ix-xita nieżla mal-istorja u plasek għandna xi movimenti żgħar ġodda u għamilnilu l-istorja kif suppost kompluta. Kull xiena tixal bid-dawl u għandek il-movimenti tagħha. Presepju ieħor li nsibu fil-lokalità tal-Gargur huwa l-presepju li jinsab fil-Gażin tal-Banda ta' Sambert. U presepju partikolari li qed jiġi esebit fil-Gażin tal-Għaqda Mużikali ta' Sant'Andrija f'Ħalluqa u l-presepju b'xenarji Maltin. F'dan il-presepju wieħed jista' jara uħud mit-tradizzjonijiet li sawru lil Malta. Dawn ix-xenarji jinkludu l-Imdina, il-Katakombi ta' San Pawl, l-Għajn tal-Ħasselin tal-Fontana Għawdex u t-Tempju tal-Ġgantija, flimkien ma' djar u postijiet oħra b'karatteristika Maltija. Flimkien ma' dawn ix-xenarji naraw pasturi bil-biss tradizzjonali Malti bħal kebbis tal-fanal, tfal jilagħbu l-passju u oħrajn. In-nattività toħodna għall-Ġgantija f'Għawdex. In-nattività toħodna l-Ġgantija Għawdex. Fil-fatt naraw parti mit-Tempju tal-Ġgantija Għawdex u interessanti li aħna biex naħolqu l-grotta minnha biċċa saqaf li skont studju li sar dan l-aħħar jista' jagħti il-każ li dawn it-tempji kienu msaqfin forma ta' kopla u aħna minn mxiena ma' dal-istudju u ħloqna wkoll il-grotta tradizzjonali kif nafuha llum. Fl-istess lokalità ta' Ħalluqa insibu presepju ieħor artistiku. F'dan il-presepju tal-Għaqda Mużikali Unjoni insibu pasturi oriġinali, magħmulin apposta għal dan il-presepju speċifiku li jsir kull sena. Jien hawnhekk ħloqt l-ambjent fejn naħseb jiena li kien twieled Ġesu bl-istorja mdawra miegħu. Sara Spiteri għal Net News.